F'dak iż-żmien iqum wieħed għaref fil-liġi u biex iġarrab lil Ġesu staqsih: Mallem, x'nagħmel biex niret il-ħajja ta' dejjem? Qallu Ġesu: Fil-liġi x'hemm miktub? Inti x'taqra fiha? U dak wieġeb: Int għandek tħobb il-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha u b'ruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha u b'moħħok kollu, u lill-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Sewwa weġibt, qallu Ġesu, għamel hekk u tgħix. Iżda dak biex juri li kellu raġun qal lil Ġesu: U l-proxmu tiegħi minu? U Ġesu reġa' qabad jgħidlu: Wieħed raġel kien nieżel Ġeriko minn Ġerusalemm u waqa' f'idejn il-ħallelin. Dawn neżżawh, biċċruh bis-swat u telqu u ħallewh nofsu mejjed. Inserta kien nieżel qassis minn dik it-triq u raħ għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Hekk ukoll wieħed Levita meta wasal hemm u raħ għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Imma kien għaddej minn hemm wieħed Sammaritan, wasal ħdejh, raħ u tħassru. Resaq lejh, dewwielu il-ġrieħi bis-żejt u l-inbit u rabatomlu u mbagħad tellaw fuq il-bima tiegħu, waslu f'lukanda u ħassibu. L-għada ħareġ biex tgħin flus, tom lil tal-lukanda u qallu: Ħu ħsiebu, jekk tonfoq xi ħaġa iżjed, inroddilek jien meta nerġa' ngħaddi. Minn dawn it-tlieta, int min jidhirlek li ġib ruħu ta' proxmu ma' dak li waqa' f'idejn il-ħallelin? Min ħenna lih, wieġbu dak. Mur, qallu Ġesu, u għamel hekk int ukoll. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Fi żmien Ġesu, bil-kelma proxmu, il-Lut kienu jifhmu dawk tal-istess twemmin u nazzjon tagħhom. Imma Ġesu, bit-tweġiba li ta' wera li Alla kellu idea aktar wiesa minn dik tagħhom. Bil-parabola li Ġesu jirrakkonta juri kemm wiesa l-imħabba u l-ħniena ta' Alla lejn kulħadd. Għaliex jirrakkonta li l-gbarat reliġjużi irrifjutaw li jagħtu l-għajnuna tagħhom lill-vittma? U għaliex kellu jkun Sammaritan, jiġifieri bniedem li lanqas biss kien f'termini tajba mal-Lut, li jittratta lill-vittma b'mod tant tajjeb u b'ġenerożità kbira. Probabbilment il-qassis ma rridx jirriskja il-possibilità li jsir ritwalment imniġġes. Dan il-ħsieb żammu l-bogħod milli jġib ruħu ta' proxmu. Il-Levita seta' ħaseb li l-vittma kien bħal lixka biex il-ħallelin jaqbsu fuqu wkoll. Mela l-Levita poġġa s-sigurtà personali tiegħu innifsu qabel is-salvazzjoni tal-proxmu tiegħu. U inti, lest tgħin lill-proxmu tiegħek anki jekk dan ikun ġab il-ħsara fuqu bidu stess? Kemm wiesa it-tifsira tiegħek tal-kelma proxmu? Lest li ma tagħmilx distinzjoni? Lest li fuq l-eżempju ta' Ġesu u ta' tant qaddisin tagħti ħajtek għall proxmu tiegħek?
Aziz Ġesu, għamel li narak illum u kuljum fil-persuna tal-marit, ta' dawk li jirritawni, ta' dawk li magħhom ma nirraġunax. Għamel li xorta narfek fihom il-koll. Marija ommi, b'talbek wassalni biex bħalma ibnek u inti tieħdu ħsieb tiegħi bil-paċenzja kollha minkejja d-difetti tiegħi, jiena jkolli l-istess attitudni lejn il-proxmu tiegħi kollu. Għamel li nasal inservi l-proxmu tiegħi bimħabba għalikom. Għallimni, Aziza Marija, biex insom f'moħħi il-kliem ta' ibnek li qalilna dak li tagħmlu mal-oħrajn tkunu qed tagħmluh miegħi. Amen.